Meta inti tlissen ismi kważi b'mod istintiv, meta l-ħajja tkun skura u inċerta. Il-biki ta' ibni jew binti lejja, jien li nista' noqrob lejh jew leha. Lajta ta' ibni jew binti meta ir-raġunament ma jibqax jaħdem, meta kollox jidher teddida, meta l-għajnuna umana tkun nieqsa, meta tintilef il-fiduċja. Meta tlissen ismi, dan iġib fis-sitwazzjonijiet eżistenti tiegħek l-unika fattur vitali. Tista' ssejjaħ ismi f'kull mument ta' dwejjaq, imma wkoll fil-ferħ u b'ringrazzjament ftit sekondi wara. Ringrazzjament tal inkun ħriġtek minn dak l-istat ta' nuqqas ta' saħħa. Ismi jiżgurak immedjatament li l-forzi tal-ħażen se jirtiraw u int tirrikonoxxi li huma megħluba fl-għan tagħhom biex ikissrulek ħajtek. Ibni jew binti, meta inti tlissen ismi u sejjaħli, anki jekk minn taħt l-ilsien, meta tqum qabel ma torqod, jew fi kwalunkwe mument matul il-ħin meta tkun għadek imqajjem. Jiena nkun miegħek, il-qawwa tiegħek u xejn ma jċaqalqek. Biss inti bqa' qafda fil-qawwa ta' ismi.